Eccellenza, Sinjura Vella, membri tal-Kunsil tal-Akkademja, Sinjuri, il-lejla tajba. Qabel xejn irrid niftaħ din is-serata billi nirringrazzja lilek, Eċċellenza, li għal darb'oħra rġajt ilqajtna f'dan il-palazz għal din iċ-ċeremonja li tfisser ħafna għall-Akkademja tal-Malti. Għaliex fiha tfakkar l-anniversarju ta' twelid tagħha li issa jgħod ftit aktar minn seklu u tagħti wkoll ġieħ lil dik il-persuna li tul ħajjitha tkun tat kontribuzzjoni f'xi qasam jew ieħor tal-ilsien Malti. Nixtieq nibda dan id-diskors xkejken tiegħi billi nikkwota xi siltiet minn ktiba ta' Nino Cremona misluta mill-ħarġa ta' Il-Malti ta' Marzu tal-1956. F'din il-ktiba intitolata It-Tagħlim tal-Malti, Cremona jistaqsi nikkwota. Nistgħu ngħidu illi l-Malti fl-iżvilupp skolastiku tiegħu illum laħaq dak il-livell li jmissu laħaq. U stess wieġeb din il-mistoqsija. Nikkwota. Nibżgħu illi l-Malti l-hawn u lin ma' żmien ġieli tilef mill-importanza pedagoġika tiegħu b'tagħlim u metodi li deru ftit u xejn superfiċjali bil-pretest li ma jitabbix il-moħħ tal-ġenerazzjoni li tiela, li fih il-fakultajiet mentali għat-tagħlim f'daqqa ta' materji oħra huma limitati. U din il-ħtija li l-Malti għadu ma laħaqx sewwa dik il-perfezzjoni ta' kidba li wieħed għandu jistenna minn xi studenti li għalkemm tkaxkru sakemm għaddew mill-adba tal-università baqgħu għajjiena. Din il-ħtija wkoll li minn xi snin l-hawn oħrajn li ħarġu minn xi skejjel ma wrewx li l-Malti jafuh sewwa. Sitwazzjoni bħal din għal Cremona ma kienitx aċċettabbli u juri d-dispjaċir jew aħjar id-diżappuntament tiegħu għal fatt li saħansitra anke persuni ta' ċertu livell edukattiv u professjonisti kienu għadhom ma jafux jikbu sew bil-Malti. Nikkwota. Sakemm il-Malti kien fil-bidu tal-ħajja letterarja u uffiċjali tiegħu, kienet ħaġa ta' min jadira li avukat, notar, skrivan, eċċetera, ma jkunx jaf jikteb il-Malti kif jixraq. Iżda llum li il-Malti ilu fl-iskejjel huwa għajb kbir li għadu jinkiteb ħażin ukoll minn nies li milhomx li ħarġu mill-iskejjel. Fil-ktiba tiegħu Cremona jirreferi wkoll għal editorjal li kien der fil-Malti 12 sena qabel u li fih kien hemm xi osservazzjonijiet li t-tagħlim tal-Malti kienet qed tonqoslu l-importanza tiegħu. Ikompli billi jiftaħ għajnejn l-qarrejja li, nikkwota, għad illi l-ilsien Malti sapruhom qiegħed ma' ġenb ilsna wisq ixjeħ minnu bħala ilsna skolastiċi u akkademiċi, aħna m'għandniex nitqarqu dik il-qagħda hekk sabiħa tal-Malti, il għaliex jekk iktarx iċ-ċirkostanzi politiċi se fetħu triq lil Malti biex jitwettaq fil-qagħda tiegħu tal-lum, ċirkostanzi oħra jistgħu dlonk jimbtu u kif jidher qegħdin bil-ħajra li jimbtu, bil-ħsieb li jwarbu l-Malti mill-qagħda sabiħa li jinsab. U jistaqsi b'mod metaforiku mistoqsija kruċjali dwar il-futur tal-Malti. Nikkwota. Nistgħu ngħidu li aħna issa mexxin fuq art soda li minn waqta ieħor saqajna ma jirfsux fuq biċċ-art qarrieqa li titfana ġewwa xi dabien għalkemm it-triq tidher watja u sabiħa. Inħoss li dawn il-ħsibijiet ta' Cremona infissra aktar minn nofs seklu ilu għadhom validi sal-lum. Nistgħu ngħidu li fi żmienna t-tagħlim tal-Malti fl-iskejjel kollha tagħna qed jingħata tassew l-importanza li jixraqlu. Nistgħu ngħidu li aħna kuntenti bil-mod li bih qed jintuża il-Malti bħala medju biex jiġu malma suġġetti oħra fl-iskejjel tagħna jekk għadu jintuża l-Malti fit-tagħlim tagħhom. Nistgħu ngħidu li aħna sodisfatti bl-użu u bil-preżenza tal-Malti fid-dipartimenti tal-Gvern u fuq is-siti elettroniċi tal-istess Ministerju u dipartimenti. Nistgħu ngħidu li l-mezzi tax-xandir kemm tal-Istat kif ukoll privati huma eżempju ta' kif għandna nħaddmu l-Malti b'mod tajjeb. Nistgħu ngħidu li f'pajjiżna nieqdew sew bil-Malti kif għandna dritt nieqdew f'kuntesti differenti bħal ngħidu aħna meta morru nixtru fuq tal-linja fir-ristoranti u mqar fl-isptarijiet tagħna. M'għandix dubju li kull wieħed u waħda minnha ma jridx jagħmel sforz kbir biex jieġeb f'qalbu dawn il-mistoqsijiet.
U dan fi żmien fejn suppost it-triq tidher aktar watja u sabiħa milli kienet 66 sena ilu meta kiteb Cremona. Għax minn dak iż-żmien il-hawn il-Sinna fuq il-karta beda jgawdi minn privileġġi kbar. Bħal meta fil-Kostituzzjoni tal-1964 ġie stabbilit li l-Malti minn barra li hu ko-uffiċjali mal-Ingliż huwa l-Ilsien Nazzjonali ta' Malti. Barra minn hekk din l-Kostituzzjoni qalbet l-ordni tal-lingwi u għall-ewwel darba issemmi l-Malti qabel l-Ingliż u ddikjarat li hi l-verżjoni Maltija tal-liġi li tħollu torbot jekk ikun hemm xi konflitti bejn it-test Malti u t-test Ingliż ta' xi liġi. Saħansitra fl-2003 il-Malti sar il-sin uffiċjali tal-Unjoni Ewropea fuq l-istess livell ta' lingwi kbar bħat-Taljan, l-Ispanjol, il-Portugiż u oħrajn. Inħoss li l-mistoqsija retorika ta' Cremona għadha relevanti għal żmienna imqar jekk l-att dwar l-ilsien Malti jistqar li l-Malti huwa l-ilsien ta' Malta u element ewlieni tal-identità nazzjonali tal-Maltin u li l-ilsien Malti huwa parti essenzjali mill-wirt nazzjonali li jiġġedded ta' kuljum fuq fom il-Maltin li jagħżel lil poplu Malti minn kull poplu ieħor u li jagħti lill-istess poplu l-aqwa mezz għall-espressjoni. Imqar jekk ir-riżultati tal-istħarriġ lingwistiku li jsir minn żmien għal ieħor ipinġulna b'mod ġenerali stampa sabiħa tal-Malti, ma rridux nalludu ruħna li kollox wartu żgħar. Ta' kuljum nisimgħu dgergir li bil-Malti m'għadniex nieqdew kullum kien f'pajjiżna. Ta' spiss qed niġu f'sitwazzjonijiet fejn fil-ħajja tagħna ta' kuljum niltaqgħu ma' ħadd ieħor, inħarsu lejn xulxin u ma nkunux nafu bliema lingwa se nikkomunikaw. Biex ma ngħidx li qed noħduha bħala regola ġenerali li nibdew il-konverzazzjoni b'xi forma ta' Ingliż sakemm il-persuna l-oħra tgħidilna li Maltija bħalna. U mbagħad forsi nażlu li nkomplu bil-Malti. Smajna wkoll b'min saħansitra jrid bidla fil-Kostituzzjoni ta' pajjiżna fejn jidħol l-istatus tal-sin nazzjonali. Ma nixtieqx inkun negattiv, iżda lanqas irrid ngħix fi sħab. Ma naħsibx il-kampanja tal-President li l-Sin Malti għal qalbi li hija inizjattiva ta' min ifaħħarha kienet però motivata biss mill-imħabba l-ilsien Malti. Hemm bżonn naħdmu flimkien biex din il-lingwa li għaddewna mis-sirjietna nibżgħu għaliha, nemmnu aktar fiha u nużawha f'kuntesti varji imqar f'kuntesti fejn naħsbu li ma taqdinix biżżejjed għax forsi qatt ma pprovajna jew qar minn hekk għax forsi hekk drajna. Dan huwa dmir ta' kull wieħed u waħda minna bl-appoġġ tal-għaqdiet u l-entitajiet tal-Malti li bil-ħidma sfiqa tagħhom jistgħu jikkontribwixxu ħafna f'din il-missjoni. Kienet sewwa sew din il-missjoni u r-responsabbiltà li ġġor magħha li ftit aktar minn 100 sena ilu kebsu x-xrara fost numru mdaqqas ta' kittieba biex iwaqfu l-għaqda tal-kittieba tal-Malti. Illum magħruf aħjar bħala l-Akkademja tal-Malti li lan tagħha huwa li ġġib il-quddiem il-qagħda tal-Malti bħala l-ilsien nazzjonali fl-oqsma kollha tal-ħajja. U dan għamlitu sa mill-bidu nett ta' twaqqif tagħha billi l-ewwel faslet alfabet u regoli tal-ortografija li aktar tard saru uffiċjali u xerdet il-letteratura bil-Malti. Nistgħu ngħidu li dan kien il-punt ta' tluq biex il-Malti jikseb ir-rikonoxximent mistħoq tal-lingwa nazzjonali u uffiċjali. U sena wara oħra, kunsill wara ieħor tal-Akkademja baqa' għaddej bil-ħidma sfiqa tiegħu. Matul is-sena l-Akkademja torganizza bosta attivitajiet bħal laqgħat, taħdidiet u konferenzi u minn barra li tippubblika il-Malti, il-pubblikazzjoni uffiċjali tagħha li talterna bejn ħarġa letterarja u oħra lingwistika, tippubblika xogħlijiet oħra marbuta ma' xi aspett jew ieħor tal-sinna. Waħda mill-attivitajiet li torganizza l-Akkademja hija proprju loti tal-Midalja tad-Deb. Premju prestiġjuż rikonoxxut mhux biss mill-Akkademja iżda wkoll mid-Dipartiment tal-Malti fl-Università kif ukoll mill-Kunsill Nazzjonali tal-Malti. Dan il-premju mhuwiex sempliċement okkażjoni biex noħolqu attività oħra mal-ħafna li diġà norganizzaw. Imma permezz tiegħu nirrikonoxxu s-sem ta' min ikun ħadem bi sħiħ u ddistingwa ruħu f'xi qasam tal-Malti, sew letterarju kif ukoll lingwistiku. Mhux għall-glorja personali tiegħu, imma biex dan il-sinna jkompli jinxterit u jiżviluppa u jkun tassew ir-ruħ u l-għodda tal-poplu li jitkellmu. Il-lejla f'din is-serata se nagħtu ġieħ lil min għal snin sħaħ ħadem fil-Kwiet u mingħajr daqq ta' trombi f'qasam partikolari tal-Malti. Lil min analizza bir-reqqa l-mekkaniżmu tal-sinna għalkemm ikolli ngħid mhux dejjem kien hemm min fehmu u apprezzah. Lil min studja b'mod xjentifiku r-rabta tal-sinna mas-soċjetà Maltija.
lil min bix-xogħlijiet akkademiċi tiegħu kompla jippromovi l-lingwa Maltija l barra minn xtutna u ddiskutija ma' studjużi barranin. U lil min fuq kollox għallem il-Malti fl-ogħla livelli għal snin twal b'entużjażmu li ma bħalu. Illum se nippremjaw lil dan il-personaġġ li nistgħu nħarsu lejh bħala mudell f'dan il-qasam biex nitalmu minnu u nsegwu l-passi tiegħu. U ta' dan kollu l-Akkademja tal-Malti tħossha midjuna u tixtieq turi l-apprezzament tagħha leh. U għalhekk il-pjaċir tiegħi inħabbar li l-premju ġie l-Akkademja tal-Malti għal din is-sena se jingħata lill-Professur Albert Borg. Qabel nagħlaq nixtieq nerġa' nirringrazzja lilek Eċċellenza li għoġbok tospitana u tonorana bil-preżenza tiegħek, lil ħaddiema fl-uffiċċju tal-President b'mod speċjali lil Dr. Sandro De Bono, is-Sur Charles Marsh, is-Sur Paul Valletta u lil Maġġur Richard Vassallo, lil pjanista brava li ħansimgħu għallejla Dr. Joan Camilleri, lil membri kollha tal-Kunsill tal-Akkademja tal-Malti b'mod speċjali lil dawk li f'dawn l-aħħar ġimgħat ħadmu qatih biex tkun tista' ssir din is-serata, u lilkom, sinjuri, li oġobkom tiġu għal din iċ-ċeremonja li tfisser ħafna mhux biss l-Akkademja tal-Malti, imma għal kull min iħobb lil dan l-għażiż il-sinna u li proprju għax iħobbu jifhem is-siewi tiegħu u r-responsabbiltà li għandu biex jużah sew. Albert Borg twieled fl-1950. Miżżewweġ lil Margarit Neku Xkieri u għandhom żewġ titfal, Marta u Samuel, kif ukoll żewġ neputijiet, Skyler u Raven. Albert Borg igradwa b'aċellerat bl-onuri mill-Università ta' Malta fl-1972 u għamel sena jaħdem mal-Kummissjoni ta' Traduzzjoni tal-Għaqda Biblika Maltija fix-xogħol tagħha biex tinqaleb il-Bibja għal Malti mill-ilsna oriġinali bl-Ebrajk u bil-Grieg. Fl-1975 igradwa Dilit fl-Istudji tal-Viċin Orjent mill-Università degli Studji ta' Ruma. Kien ippreżenta t-teżi Elementi per un'ortografija fonemika del Maltese biex juri li l-ortografija tal-Malti tista' tkun issimplifikata b'mod xjentifiku. F'Diċembru tal-1975 inħatar assistent lettur fid-Dipartiment tal-Malti fl-Università ta' Malta u beda jgħallem il-Lingwistika Ġenerali u l-Lingwistika Maltija. Ta' semu biex il-korsijiet tad-Dipartiment jinqalbu għas-sistema ta' kretti li kienet għadha kemm ġiet introdotta fil-Fakultà tal-Arti u biex jiġu riveduti s-sillabi tal-eżami tal-matrikola tal-Malti fil-livell ordinarju u avvanzat. Fl-1979 igradwa PhD mill-Università ta' Edinburgh bi studju dwar il-kategorija tal-aspett fil-Malti, ippubblikata ftit wara bit-titlu A Study of Aspects in Maltese. Sar lettur fid-Dipartiment tal-Malti fl-1979. Wara s-soppressjoni tal-Fakultà tal-Arti f'Ottubru tal-1980, offrewlu impik fih dan il-Fakultà tal-Edukazzjoni. Kompla jgħallem il-Lingwistika Ġenerali u l-Lingwistika Maltija kemm f'din il-fakultà kif ukoll fil-Fakultà tat-Teoloġija tal-Virtù. Fl-1987 reġgħet waqfet il-Fakultà tal-Arti u reġa' ssieħeb magħha. Kien aġent kap tad-Dipartiment tal-Malti kif ukoll koordinatur tal-kors il-ġdid fil-Lingwistika Ġenerali li waqqaf flimkien ma' xi kollegi. Sar professur assoċjat fl-1988 u serva bħala l-ewwel direttur tal-Istitut il-ġdid tal-Lingwistika, istitut li waqqaf flimkien ma' kollega oħra, il-professur Marja Zoppardi Alexander, oriġinarjament mid-Dipartiment tal-Ingliż. Fl-1992 sar professur u fl-1994 ingħata l-kariga ta' Chairman tal-Istitut tal-Lingwistika, pożizzjoni li żamm sal-2008. Il-professur Albert Borg dejjem hemmen bisħieħ fil-kooperazzjoni akkademika u fir-reklutaġġ ta' kollegi ġodda,
kemm fid-dipartiment kif ukoll fl-istitut u prova jsaħħaħ direzzjonijiet ġodda fl-istudju tal-Malti. Ikkollabora mal-Prof Azzopardi Alexander fil-qasam tad-Diżibilità Lingwistika u flimkien magħha waqqaf il-kors tal-Bachelor of Science Communication Therapy. Appoġġja wkoll ix-xogħol tagħha ta' pionjera fil-lingwa tas-sinjali Maltija li issa hija ddefinita mill-Kostituzzjoni tagħna bħala t-tielet lingwa uffiċjali. Flimkien ma' kollegi oħra, prinċipalment mal-Prof Manuel Mifsud, ħadem fil-qasam tal-ippjanifikar tal-lingwa u ta' semu fil-Bord tal-Malti li ħejja triq għat-tfassil tal-liġi li bija twaqqaf il-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti. Ħadem biex jikbdu r-rabtiet kollaborattivi tal-Istitut tal-Lingwistika ma' korpi oħra fiħdan l-Università, il-barra mill-qasam tradizzjonali tal-Fakultà tal-Arti. Sforz li eventwalment wassal biex bitmexxija ġdida l-Istitut tal-Lingwistika ikkollabora prinċipalment mad-Dipartiment tal-Intelligenza Artifiċjali biex sar l-Istitut tal-Lingwistika u t-Teknoloġija tal-Lingwa. Kien ukoll iċ-ċermen tal-bordijiet imqabbda mill-Kunsill Nazzjonali tal-Malti li waslu għal riformi ortografiċi Deċiżjonijiet 1 u 2. Flimkien ma' kollegi oħra, ħadem biex organizza jew għen fl-organizzazzjoni f'Malta ta' diversi konferenzi u seminars nazzjonali u internazzjonali bħal Bilingualism and Education in Malta 1976, Languages of the Mediterranean 1991, International Experts Meeting on Language Planning in Malta 1992, The 5th Meeting of the Eurotype Noun Phrase Group, Noun Phrase Structure 1993, Colloquium on Arabic and Maltese, Common Linguistic Issues 1993, The 3rd International Conference of the Association Internationale de Dialectologie Arabe 1997, The 2nd Mediterranean Meeting on Morphology 1999, Seminar Nazzjonali dwar il-White Paper Strateġija għal-Lingwa Nazzjonali 2002, Seminar dwar il-Liġi tal-Ilsien Malti 2003, The 6th International Symposium on Processability, Second Language Acquisition and Bilingualism 2006, The 3rd International Conference on Maltese Linguistics 2011. Kien membru ta' Associazzjon Internazzjonali de Dialektoloġi Arab ibbażata Pariġi fi Franza, kif ukoll tal-Għaqda Internazzjonali tal-Lingwistika Maltija ibbażata fi Bremen il-Ġermanja, sa mit-twaqqif tagħhom it-tnejn. Matul is-snin ipparteċipa fil-fuq minn 50 konferenza nazzjonali jew internazzjonali li fihom ippreżenta studji dwar xi aspett partikolari tal-Malti, kemm f'Malta kif ukoll barra, fosthom il-Belġium, Franza, il-Ġorġja, il-Ġermanja, l-Italja, il-Lussemburgu, il-Marokk, il-Polonja, il-Portugal, is-Slovakkja u Spanja. Kien mistieden jagħti lectures fuq il-Malti jew jitkellem fuq ix-xogħol lingwistiku tiegħu f'fatta istituzzjonijiet fosthom l-Università ta' Salzburg l-Awstrija, l-Università ta' Cambridge u l-Università ta' Leeds l-Ingilterra, it-Tbilisi Institute of Asia and Africa, Tbilisi il-Ġorġja, l-Università ta' Ain Sham il-Kajr l-Eġittu, l-Istitut Nazzjonal de Langue et Civilisation Oriental, Pariġi, l-Università ta' Matej Bell, Banska, Bistrisja, Slovakkja, l-Istituzzjonijiet Ewropej il-Lussemburgu, l-Università ta' Konstanz il-Ġermanja, id-Dipartiment tal-Kultura Arabija iċ-Ċentru taċ-Ċiviltà Iżlamika Damasku is-Sirja, l-Iskola Filoloġika Superjuri Wrocław il-Polonja, kif ukoll l-Unité de Recherche sur la Culture, la Communication, les Langues, la Litteratura les Arts, Oran l-Alġerija. Matul is-snin ħasem fatta programmi kemm fuq ir-radju kif ukoll fuq it-televiżjoni u ġieli kiteb fil-gazzetti dwar kontroversji ta' natura lingwistika. F'kotba b'awturi varji u f'rivisti xjentifiċi speċjalizzati, ippubblika studji dwar aspetti lingwistiċi differenti tal-Malti, kemm waħdu kif ukoll bisħab ma' studjużi oħra Maltin u barranin dwar is-sintassi Maltija, il-morfoloġija u xogħlijiet ta' natura soċjolingwistika. Uħud minn dawn l-istudji ippubblikhom bil-Malti fil-ktieb tiegħu Il-Sienna, Studju Grammatikali tal-1988. Xogħol fundamentali li ppubblika flimkien ma' Marja Azzopardi Alexander fl-1997
kien il-ktieb Maltiż fis-serje internazzjonali tad-dar tal-pubblikazzjoni Routledge, Londra u New York. Din hija deskrizzjoni għall-udjenza speċjalizzata tal-komunità tal-lingwisti, tal-fonetika u l-fonoloġija tal-Malti, kif ukoll tal-morfoloġija u tas-sintassi tiegħu. Xogħol importanti ieħor li ppubblika wkoll fl-1997 flimkien ma' Manuel Mifsud huwa l-ktieb fuq l-Għadba tal-Malti, pubblikazzjoni f'serje tal-Kunsill tal-Ewropa li tinkludi lingwi kbar bħal huma l-Ingliż, it-Taljan, il-Franċiż, ir-Russu u oħrajn. Wara 47 sena servizz fih dan l-Università ta' Malta, Albert Borch għadu kemm irtira fl-aħħar ta' Settembru ta' din is-sena. Eccellenza, Signora Vella, mistednin distinti, kollegi, raba u ħabib. Afżawni biex m'għandhomx. Kemm ngħid grazzi. Xtaqt l-ewwel nett kif anki forsi rajtu fil-preżentazzjoni, ngħid grazzi lil dawk kollha li ħadmu miegħi u flimkien għal-ġid tal-Sinna. Ġifieri jiena l-karriera tiegħi ma għamiltix waħdi, uħud mill-kollaboraturi tiegħi qegħdin hawnhekk preżenti u għalhekk xtaqt l-ewwel nett nirringrazzja lilhom u anki naċċetta dan il-ġieħ f'isimhom. Grazzi ħafna. Imbagħad xtaqt nirringrazzja wkoll ma nafx min huma propjament min innominani. Ma qalulix. Grazzi. Poġġejtuni f'sitwazzjoni veru antipatika imma naħfrilkom. Xtaqt nirringrazzja wkoll ix-xogħol moħbi tat-tim organizzattiv. Ma kellix idea serata tidher sempliċi bħal di il-volum ta' xogħol li jkun fiha. Veru kif jgħidu tidher it-tip of the iceberg imma xemm taħt ma jidhirx. Grazzi ħafna. Għax veru issagrifikaw ruħhom. Nixtieq nirringrazzja wkoll lil min ħajjarni l-ewwel darba biex nibda l-istudju tal-Malti. Huwa llum mejjed Father Arthur Vella, Ġiżwita, kuġin tal-eċċellenza tiegħu, li kien provinċjal u kien ħajjarni, kien ħabib ta' Kulina u kienu li daħħalli l-idea li forsi di tista' tkun it-triq għalija. Nirringrazzjah. Nixtieq nirringrazzja l-ġenituri tiegħi bil-ewwel biċċa mużika li se nisimgħu li hija l-ewwel moviment tal-Moonlight Sonata ta' Beethoven li l-mamma kienet tħobb id-doqqa għalli jaħfrilha kienet iddoq il-pjanu, kienet iddoqqa d-dar u kienet tiġborna u għalina għandha tifsir kbir sentimentali. Bit-tieni biċċa mużika nixtieq nonora il-pajjiżi. Pajjiż li llum narah ferut fil-valuri tiegħu imma lilu jiena iddedikajt il-ħajja professjonali tiegħi u l-karriera tiegħi. U nixtieq nirringrazzja wkoll jiena mwieled il-Gżira imma għext ħajti f'irħajjel żgħir f'Birkirkara jismu Ħassajjiet fejn għajx fid-dar tan-nanniet. U xtaqt ukoll nonora allura dan ir-raħal illi wennisni fil-ħajja tiegħi soċjali, familjari, eċċetera. U għażilt biċċa mużika illi l-ebda karkaris ma jista' jismagħha mingħajr ma jħoss qalbu tferfer. Issa taraw mbagħad għaliex.
Fl-aħħar net, u dan ma stajtx ma nagħmlux, xtaqt nirringrazzja lill-mara tiegħi, il-Margerit, nassigurakom illi mingħajrha il-karriera tiegħi ma kienx tkun possibbli. Jiġifieri sagrifikat ruħha għall-familja u għall-karriera tiegħi telqet ix-xogħol tagħha biex tkun tista' tissapportjani fix-xogħol illi tagħna min jieħodha bis-serjetà ma jispiċċa qatt m'għandux sigħat u verament xtaqt allura nirringrazzja. Ippermettuli nbusa wkoll.
Nselmilkom. Aziz Professor Albert Bosch, l-għonet nirringrazzjak li qed l-lum u nifraħlek minn qalbi ta' din lotja li rċivejt mill-Akkademja tal-Malti. Grazzi ħafna. Jien għandi l-onur ngħid li kont wieħed mill-ewwel studenti fl-ewwel lezzjoni tiegħek propju fl-Università. Ġanat għajna wara tant żmien. Inti bdejt tgħallem il-Malti u tgħallem il-Malti b'mod differenti, ħares li il-Malti b'mod differenti ħafna. Spjegalna ftit x'kienet din id-differenza. Iva, meta kont studentin li tistudja l-Malti kien ifisser li tistudja minn fejn ġej. U allura bażikament li tipprova tintraċċa l-oriġini tiegħu mill-Arbi u eventwalment mill-Isqalli u mit-Taljan. Naturalment din hija xi ħaġa estremament interessanti, imma l-istudju tal-Malti ma neżawrixxuhx b'hekk biss. Fil-fatt, meta isaqsuni x'nagħmel, inħobb ngħid jien. Jiena speċi x'irid ikun jaf nistudja, x'irid tkun taf it-tarbija biex tkun tista' titkellem bil-Malti. U t-tweġiba għal din mistoqsija żgur mhijiex. La titgħallem l-Arbi, laqqas l-Isqalli u laqqas it-Taljan. Ġifieri, allura rridu nistudjaw dak kollu li titgħallem it-tarbija biex tkun tista' titkellem bil-Malti. U dan ngħidulu l-istudju sinkroniku, ġifieri isu taqbad il-Malti kif inhu f'fażi waħda tal-iżvilupp tiegħu, minflok tqabblu ma' fażijiet suċċessivi mill-antik għall-preżent. U allura, naturalment, jidħlu ħafna komplikazzjonijiet għaliex trid tistudja dawk l-eluf ta' affarijiet li tkun taf biex tikkomunika bil-Malti. Tkun taf, pereżempju, l-plural ta' siġġu siġġijiet, jew ta' jennaf ta' praspura praspar, eccetera. Ġifieri tkun taf l-intonazzjoni tas-sentenza Maltija li mhix bħall-intonazzjoni tas-sentenza bl-Ingliż. Sewwa, da kollu it-tarbija taqbadhom isa karta xuga u sa jinnaf sa 10 snin, 12 sena titkellem bil-Malti. Hija meravilja tantu hekk li hemm lingwisti illi l-lingwistika f'dan is-sens sinkronika ipoġġuha bħala branch, bħala fera tal-psikoloġija. Għax effettivament qed tistudja x'irid jagħmel il-moħħ. F'perspettiva ta' xi estrema ta' din il-fera insomma. Naħseb biżejjed hekk għax inkella. Inti iddeskrivejt ħafna l-emiet tal-Malti b'mod ġdid. Per eżempju, kif tħares int lingwistikament lejn dawk li għandna ngħidulhom dialetti fil-Malti? Hawnhekk kan suġġett li qed ħafna uġeħ ta' qalb. Fis-sens illi jekk ma noqgħodux attenti qegħdin nipperikolaw l-eżistenza ta' dawn id-dialetti. Ħaġa li naħseb illi ippruvajt nistabbilixxi u komplew fuqha sħabi, id-dialett mhuwiex sempliċement il-Malti ippronunzjat b'mod differenti. Ġifieri, id-dialetti mhumiex sempliċement aċċenti differenti tal-Malti, imma fil-fatt huma qishom lingwi. Però lingwi jixtiebħu. Tantu hekk, jekk nieħdu l-Malti Standard, pereżempju l-Malti Standard għandu 11 il-kuntrast vokaliku. Ġifieri għandu bażikament 11 il-vokali differenti, tul u kwalità. Sibna pereżempju l-Naduri mhux 11 għandu 14. Ġifieri kif tista' tgħid li huwa sempliċement il-Malti ippronunzjat mod differenti. Jekk imorru fuq kwalunkwe livell tal-analiżi lingwistika, jekk imorru fuq il-morfoloġija pereżempju, hawn dialetti fej il-plural ta' karozza huwa kroroz, mhux karozzi, jew ta' torta huwa torot, mhux torti. Sewwa, u nibqgħu sejrin hekk. Ma nistax jiġifieri 50 minuti, imma ġifieri biex indik idea illi verament daw id-dialetti huwa patrimonju sewwa huma r-riżultat ta' proċessi millenari ta' żvilupp lingwistiku u aħna kapriċċjużament qegħdin nitilfuhom. Permettu li ngħid fil-preżenza ta' dawn il-persuni distinti l-aqwa għadu tad-dialett Malti hija l-om. L-om naturalment tixtieq l-aħjar għall-ulieda, però tipprojbixxi lill-ulieda li jużaw id-dialett. Ftit snin ilu kellna proġett
u student minn Marsa Xlok kellu bżonn xi 15-il ruħ ta' eta żgħira biex iqabbilhom ma' etajiet ikbar. Bilkemm seta' jsib 15-il ruħ li jitkellmu xlukkar b'mod nattiv u bl-ikbar faċilità biex taraw fiex qegħdin. Diffikultà. L-istudji tiegħek ħaduk f'diversi pajjiżi madwar id-dinja biex ngħidlek. X'kien ifisser x'kienet l-importanza għalik li tkun Malti fost tant nies barranin u iltqajt ma' nies li ma kienx jafu b'Malta u li Malta għandha l-lingwa tagħha? Ejwa, naturalment, illum iżjed diffiċli, imma ġifieri il-fatt li inti tintaqa' ma' barranin li ma jafux il-Malti. Illi tisma' l-idea tagħhom li tikkonfronta l-istruttura tal-lingwa tiegħek ma' l-istruttura tal-lingwa tagħhom. Tiftaħ moħħok għal orizzonti u hawnhekk hawn daqsxejn ta' kif naqbad ngħid, kontradizzjoni qisu, għax ovvjament kull lingwa hija differenti minn oħra. Imma mbagħad issib li kull lingwa għandha affarijiet inkomuni ma' oħra, ngħidulhom l-universali lingwistiċi. Fuq ċertu livelli issib illi hemm elementi komuni ta' ċertu qawwa. Ma nafx pereżempju semma l-Ġorġa. Il-Ġorġjan ma jagħmlux distinzjoni ta' gens, pereżempju, m'għandhomx distinzjoni bejn maskil u femminil. Allura tkun qed titkellem bl-Ingliż magħhom għal xi ħadd pereżempju maskil jgħidu she just came, pereżempju, ma għax tant m'għandhomx illi ifixklu. Allura etik allura insight, etik fehem aħjar dak kif inhi magħmula l-lingwa tiegħek. Sewwa. Kien hemm pajjiż partikolari li inti ħassejtek miġbut iktar lejn biex ngħidlek l-università li kont fiha? Esperjenza sabiħa s-Sirja kienet qabel it-trouble sfortunatament li farrak il-pajjiż. Kont qed nagħti lecture insomma l-udjenza ta' Sirjani u tkellimt fuq kif il-Malti llum huwa mħallat anke mal-Ingliż u hekk. U fl-aħħar tal-lecture dak kien hemm wieħed xejħ hekk ġismu u ġi fuqi għalli ma għalli xaħda din għalli kif farraktuh il-Malti kif. Għalli ma stendax, għalli minn dak li għat li tab li għek, għalli bis-saħħa tagħkom l-Arbi sar lingwa uffiċjali tal-Unjoni Ewropea. Almenu. Tajjeb. Naf li inti għandek ġibda speċjali u speċjali ħafna lejn l-arkeoloġija. Iva, veru. Spjegalna ftit x'inhi din il-ġibda li għandek u inti għamilt sejba importanti u kellimna fuqha wkoll. L-interess tiegħi fl-arkeoloġija huwa parti mill-interess tiegħi fl-istorja. Jiena llum għandi 72 sena. Nħares lura u nħossni kburi bl-istorja ta' pajjiżi. Ġifieri għandna storja li tmur lura faċilment tmur lura 8000 sena. Jekk tintaqa' ma' Amerikan, l-istorja ta' pajjiżu jekk iġġebbet, tmur lura 300 sena. U aħna hawnhekk daqsxejn ta' farka għandna storja nistgħu ngħidu l-bniedem x'kien qed jagħmel bejn wieħed u ieħor fuq din il-blata 8000 sena ilu. U aħna b'mod kavalleresk hekk infarku l-monumenti, nordmuhom, nibnu l-garaxxijiet fuqhom qabel ma jiġu l-awtoritajiet biex jippreservawhom, eċċetera. Ġifieri, mina ma nistix ngħid, għandi kelli studenti fit-tielet sena tal-kors tal-BA Honors tal-Malti illi jgħidulek li l-Feniċi ġew wara n-Normanni. Fit-tielet sena, fl-aħħar sena. X'naqbad ngħid? Pereżempju, eċċellenza, ġifieri forsi anke tista' tuża l-uffiċċju tiegħek. Illum fl-iskejjel Maltin m'għadux jeżisti is-suġġett history bħala suġġett. Iżelquh ta' parsi ma' social studies. Student li għalli l-uniku storja ta' Malta li studjajt l-iskola kollha mill-primarja sas-sekondarja għallunna xi ħaġa żgħira fuq l-assedju l-kbir. Din hija l-ġenerazzjoni tal-lum. Darba kelli professur Ġermaniż u kont qed nurih mill-belt is-swar tal-kottonera qed nispjegalu kif sar l-assedju l-kbir u da f'mument ta' meravilja għalli
it-tfal tagħkom naħseb twildu historians għalli, għatlu żgur mela le. F'minuta. Jo ma semmejt ċiva. Jiena kelli xorti illi skoprejt katakomba żgħira fil-ġnien. Ma kienx jaf bija naturalment la missiera nannuj, qasbuż nannuj. U ġifieri tħoss qiegħed fl-istess art li eħxu fija l-antenati tagħna, tara l-użu differenti tal-art li għamlu. Ġifieri l-antenati tagħna beżaw għall-art, ħaffruha biex jaħżnu l-ilma, ħaffruha biex jitfnu l-maħbubin tagħhom fija, ħaffruha biex jistkennu mill-bombi tal-għadu. Għamlu dal-użu daqshekk attent u prezzjuż ta' din ir-riżorsa. U aħna l-ħamrija, anzi l-lum hemm liġi li tipprojbilek illi l-ħamrija jekk jaqbduk ituk pina tagħha, ma tant hemm li ma qabdux u radmuha. Li l-blat, ġifieri, jiena personalment konċut ta' destruzzjoni ta' parti mill-Birkirkar jgħidu l-Allaqxija, ġibjuni kbar għaddejn bil-gaffa ordom ġus, kienet il-kelma. Xidlu. Smajna ħafna fuqek imma għadna gost li smajna lilek ukoll. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna.
Is-soċjolingwistika tħares lejn il-lingwa kif użata fuq sma differenti tas-soċjetà, skont is-sess, l-età u reġjuni ġeografiċi differenti. Hemm ħafna varjanti x'nikkonsidraw f'dan il-qasam ta' studju u għalhekk morna f'Ras il-Għajn u kellimna lill-Professur Albert Borch. Is-soċjolingwistika hija dik il-fera tal-istudju tal-lingwa li tħares lejn ir-relazzjoni bejn il-lingwa u s-soċjetà. Il-lingwa mhijiex monolitika, jiġifieri hemm ħafna varjazzjonijiet. U s-soċjolingwistika speċifikament tistudja x'hemm sistematiku f'dawn il-varjazzjonijiet. Pereżempju, kif jitkellmu min hu anzjan, mhux bħal kif jitkellmu iż-żgħażagħ, jew kif jitkellmu t-tfal bejniethom. Allura għandek sitwazzjonijiet interessanti. Pereżempju, il-kbar kif ikellmu liż-żgħar, x'adattamenti jagħmlu fid-diskors tagħhom huma jindirizzaw it-tfal. It-tfal għall-bidu mhumiex kapaċi jiddistingwu modi differenti ta' kif ikellmu sezzjonijiet differenti tas-soċjetà, imma ftit ftit bħala parti mill-kompetenza tagħhom fil-dak li jitgħallmu ġifieri jinkulturaw ruħhom fis-soċjetà tagħhom hija parti minn dak li jridu jitgħallmu kif jużaw il-lingwa skont ma' min qegħdin jitkellmu. Is-soċjolingwistika tistudja kif għadd ir-relazzjoni bejn il-lingwa u s-soċjetà, però hemm diversi aspetti soċjali, pereżempju, għandna il-fattur ġeografiku. Kważi kulħadd jaf illi lingwa dvarja skont il-post fejn inti titkellimha, ngħidulhom id-djaletti. L-iktar għal-Maltin u l-Awċin l-iktar ħaġa forsi li niftakru id-differenza bejn kif jitkellmu l-Maltin mill-Awċin. Però anke l-Maltin, ġifieri jekk tieħu rħula differenti, jekk tieħu differenza bejn l-irħula u l-bliet, anke fil-Malti ta' Malta insibu differenzi. Biżżejjed insemmilek pereżempju illi għall-argument bil-Kirkara il-plural ta' kutra mhuwiex kutri imma kwieter. Marsa Xlokk il-kelma l-delfin hija iljun il-baħar. U għaw daw il-varjazzjonijiet kollha li aħna insomma nippruvaw nistudjaw. Qasam ieħor huwa il-differenzi bejn l-irġiel u n-nisa. Mhux l-irġiel u n-nisa kollha jitkellmu bl-istess mod, hemm mod karatteristiku femminili tad-diskors u hemm mod iktar karatteristiku maskili. U allura tistudja anke l-kondizzjonijiet meta iseħħ wieħed jew ieħor. Imbagħad hemm ukoll il-modifiki meta aħna kif nimmodifikaw il-lingwa meta nitkellmu maż-żgħar speċjalment. Is-soċjolingwistika apparti l-interess intrinsiku tagħha tista' wkoll tallimna lezzjonijiet prezzjużi. Pereżempju, jekk jiena għalliem irrid nagħmel programm edukattiv għal żgħażagħ ta' ċertu età, jaqbilli nkun naf preċiż tipikament kif jitkellmu daw iż-żgħażagħ. Pereżempju, altru qed nikteb ktieb pedagoġiku għal nies għal żgħażagħ ta' jien naf 12 sena u altru għal tfal ta' 6 snin hemm varjazzjonijiet sistematiċi. Is-sabiħ tas-soċjolingwistika hu illi meta inti tqis daw il-fatturi kollha differenti li wara kollox jagħmlu s-soċjetà umana daqshekk interessanti fil-multipliċità tagħha, allura jekk inti tkun konxju ta' daw il-fatturi kollha, tista' tapprezza aħjar lil ieħor u tifhmu wkoll. Pereżempju, jekk bniedem minn xkunitu daqqa juża l-Malti u daqqa juża Ingliż, u mhux qed jagħmilha bl-ebda ħsieb ta' superjorità, jekk inti tifhimha din ħaġa tevita li tikkundannah li qed ikun kiesaħ. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.
Kieku kont naf kont ninċi plantifra ta' Santa Katarina. Ta' Karlu Diaknu kollu. Pero sabiħa veru. Iktar iżda mużika tal-operetti mill-li tal-Knisja kważi. Dottor George Farrugia, President tal-Akademja tal-Malti, Sinjuri, eżit membri tal-Akademja tal-Malti. Nistaqar magħkom li l-ewwel darba sirtna fil-Prof. Albert Borch kien meta ġejna biex inniedu il-kampanja għall-Insin tal-Malti fl-2020. Kif tafu, sa mill-ewwel indirizz li għamilt lill-poplu Malti meta sirt President, l-Insin Malti kien fost l-impenji li ħassejt fid-dmir li nagħti priorità. Kif sirt magħkom drabi oħra b'ħafna okkażjonijiet differenti. Jiena nimmen għandna l-kol neżaminaw u nixtarru x'inhuma l-isfidi li taħabba twiċċu magħhom il-sienna. U narfu x'inhuma l-problemi u nsibu jekk nistgħu is-soluzzjonijiet. Il-mistoqsijiet li qara l-Professur Farrugia minn Cremona huma validi llum. Però ċirkostanzi totalment huma differenti. Għandek nitkellmu jiena u l-mara tagħmel ċertu visti fl-iskejjel minħabba l-Piggy Bank campaign u inti tistaqarru magħha li ma tistax titkellem bil-Malti fil-klassi. Għax ħafna klassijiet il-maġġoranza mhumiex Maltin. Jiġifieri mhux qed ngħid li m'għandniex tużaw il-Malti, imma rridu anke naraw din realtà li tiffittja ċ-ċirkostanzi li għandna illum il-ġurnata li hija xi ħaġa ċertu skejjel ovvjament ħafna iktar akuta minn skejjel oħra. Il-kampanja l-Insin Malti għal-qalbi kellha tkun l-azzjoni u l-impenn li din nieħdu matul il-Presidenza biex inwasslu messaġġ bżonjus u meħtieġ. Il-sinna jeħtieġ li narfu nużawh tajjeb. Nerġa' ntenni dak li qed żmien ilu fit-tnedija il-kampanja li din il-ħidma għandha twassal biex il-Maltin u l-Awċin japprezzaw iżjed l-Insin Malti element ewlieni ta' l-identità tagħna u jħossuhom komdi jużawh mal-pubbliku kemm fit-taħdid tagħhom kif ukoll fil-kidba. Jiena dejjem kont ngħid nużaw il-Malti tajjeb u nużaw tajjeb il-Malti. Li huma ġiex affarijiet totalment differenti ma komplementari. Jiena ma stajtx ma nibdiex billi nsemmi da kollu għaliex l-għana ħari ta' din is-serata u loti ta' medalja ta' deb li dik il-persuna li tul ħajjita ħadmet bis-sħiħ u rajnieh fil-filmat u tat kontribut eċċezzjonali biex jiżdied l-interess kemm dak akademiku kif ukoll litterarju fil-sienna. U huwa ħolqa minn din is-sensiela ta' inizjattivi li għalihom qiegħda tikkontribwixxi wkoll il-Presidenza. L-iskop aħħari tiegħi huwa li nwasslu messaġġ ċar u mingħajr ekwivoku dwar l-importanza tal-Insin Malti. Kif stajtu taraw matul il-programm li tħajjal lejla, Prof. Albert Borch jixraqlu tassew li jidħol din ix-xirka ta' akademiċi tal-Malti onorati, aktar u aktar meta wieħed iżomm f'moħħu li mal-mixja ta' snin huwa ħadem u stinka mingħajr wisq ta' trombi fis-skiet tal-istudju tiegħu mal-istudenti, kollegi tiegħu u l-mara tiegħu jirriċerka, jeduka u jxerret it-tarif u t-tagħlim. Sa mill-ewwel riċerka tiegħu Prof. Borch ippropona reviżjoni xjentifika tal-ortografija Maltija. Aktar tard akkwista dottorat b'teżi li eżaminat relazzjonijiet tal-kategoriji tat-temp u tal-aspett kif tinsab infissra fil-morfoloġija inflettiva tal-verb Malti. Flimkien ma' kollegi oħra waqqaf l-Istitut tal-Lingwistika fl-Università ta' Malta u mexxih minn Novembru tal-1994 sa' Settembru tal-2008. Kif stajna l-koll napprezzaw u naraw, apparti t-tagħlim Prof. Borch stinka biex l-istudju tal-Malti jitpoġġa f'kuntest iktar wiesa'. Kollaborazzjoni sfiqa ma' entitajiet kemm lokali kif ukoll barra minn Malta. Dan minn barra l-pubblikazzjonijiet f'ismu u ħafna xogħlijiet oħra flimkien ma' studjużi minn oqsma differenti tal-lingwistika. Kienu wieħed mill-ewwel membri tal-AIDA, l-Assoċjazzjoni Internazzjonali tad-Dialetti tal-Arbi, u għen fit-twaqqif tal-Għaqda Internazzjonali tal-Lingwistika Maltija. U wkoll kien il-President tal-Akkademja tal-Malti minn Awwissu tal-2018 sa Lulju tal-2019. Kif dan il-perjodu li appuntu jinsirt naf lill-Professur Albert Borch.
Jien għandi pjaċir nota li issa il-Professur Borġ se jiżdied ma' lista twila ta' personaġġi prominenti rikonoxxuti għal ħidmietom mill-Akkademja tal-Malti. Li fost dawn ukoll insibu nies bħal Prof. Oliver Friġġieri, Monsignor Lorenz Kakija, Trevor Zara, Viktor Fenek, Lina Brogdov u Pawlu u Professur Manuel Mifsud. Illum qegħdin nagħtu għarfien mistħoq għal karriera twila mogħtija għall-imħabba tal-Malti. Grazzi, Profs Albert Borġ, tal-viżjoni mill-ħidma tiegħek b'risq il-Malti. Ħafna drabi nisbħalek issibhom jaħdmu 8 feet ma' nies oħra mingħajr wisq protagoniżmu, dedikati tant li wara 20 ta' snin ta' ħidma jkunu jixirqilhom dan il-ġieħ f'ħajjithom. Apprezzament xkejken, verament, imma sinċir għal min ta' bilħaq jara fis-siwi li jsaħħaħ l-sin li tagħtu ommu għax fih hemm ir-ruħ u l-eruq ta' nisel Art Twelidu. Grazzi ħafna tal-attenzjoni tagħkom. Grazzi.